Mis-sena skolastika li jmiss l-Iskola Nazzjonali tal-Isport se tkun qed tilqa' atleti mill-Special Olympics Malta. Dan propju tħabbar f'attività li saret biex jitfakkar l-10 anniversarju mill-ftuħ ta' din l-iskola. Fi żjara li mart il-Prim Ministru u l-President ta' Special Olympics Malta Dr. Lidja Bela għamlet f'din l-iskola f'Pembroke tkellmet dwar l-importanza tal-inklusività. Propju illum qegħdin niċċelebraw il-fatt illi minn din is-sena l-Iskola Nazzjonali tal-Isport se tibda tilqa' fiha studenti atleti minn Special Olympics. U allura dan huwa mument sabiħ ħafna fejn qegħdin niċċelebraw l-inklusività bil-fatti. Dr. Abela faħret ukoll ix-xogħol kontinwu li għaddej mit-tim ta' Special Olympics biex f'Mejju li ġej Malta tilqa' avveniment importanti ħafna għall-Special Olympics u għal pajjiżna. F'din l-okkażjoni tħabbar ukoll l-istudenti tal-iskola fil-jiem li ġejjin se jibdew jattendu kampijiet ta' taħriġ fil-futbol, basketball, water polo, atletika, table tennis u ġinnastika fost disċiplini sportivi oħra. Sissa hemm konfermat il-parteċipazzjoni ta' 64 student. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima tkellem dwar l-importanza ta' edukazzjoni sħiħa. 10 snin li fija rajna mijiet ta' studenti li attendew propju din l-iskola jieħdu l-aqwa edukazzjoni sħiħa bl-isport fil-qofol u ċ-ċentru ta' dan il-perkors akademiku. Qegħdin nitkellmu wkoll dwar dak li huwa l-futur tal-istess skola u kif tista' tkompli tevolvi sabiex propju nassiguraw illi nagħtu edukazzjoni sħiħa lill-istudenti tagħna. L-amministrazzjoni tal-iskola li fija jattendu 230 student u studenta dejjem tara kif tkabbar l-opportunitajiet għall-istudenti tagħha biex ikollhom esperjenzi fid-disċiplina sportiva tal-għażla tagħhom. L-ewlieni dejjem jibqa' is-suċċess fl-iskola kif ukoll fl-isport għalhekk qed ikun hemm aktar ħidma ma' Sport Malta biex jiżdiedu dawn l-esperjenzi barra minn xtutna.